B'investiment ta' 900,000 euro, il-Kooperattiva Maltija tal-Piloti Marittimi inaugurat it-tmien pilot boat tagħhom. Blisem Juliet One, din il-lanċa setejn lill-piloti marittimi komplu l-ħidma tagħhom, jiġifieri li jdaħlu fil-portijiet tagħna bastimenti tal-fuq minn 500 tunnellata fosthom cruise liners u vapuri tal-merkanzija kif ukoll super yachts li jitolbu s-servizz tagħhom. Il-President tal-Kooperattiva, il-Kaptan Jasmine Mifsud, spiega li ħidmietom tinvolvi li jitilgħu fuq dawn il-bastimenti u jkunu huma li jdaħluhom fil-portijiet tagħna. Dan anke fil-maltemp, għal daqstant kellhom bżonn lanċa b'saħħitha. Dan minbarra l-bżonn dejjem jikber għal ħidmietom. Kif kulħadd jaf il-Freeport komplaw jinvestu żdiedu l-vapuri, allura bil-fors kellna ninvestu flaner ġodda, il-belt ukoll bejn tat-turisti u anke id-dry docks u anke il-terminals li hawn fil-viċin kompla dejjem jiżdied. Allura d-domanda tagħhom baqgħet tiżdied għall-piloti. Fl-2017 il-Kooperattiva wettqet iktar minn 9,350 servizz ta' pilotaġġ. Fostom fuq l-akbar bastimenti tal-containers li jeżistu fid-dinja. U fid-dawl ta' iktar opportunitajiet ta' xogħol differenti fis-settur, innota kif il-Kooperattiva riesqa lejn it-tmiem tal-bini ta' faċilità ta' taħriġ marittimu f'ħalfar. Minħa tiegħu il-Ministru Ian Borch innota l-ħidma ta' din il-Kooperattiva u tenna li l-għan tal-Gvern u li jkompli jaħdem u jinvesti biex isaħħaħ l-industrija marittima. Il-Ministru Ian Borch tkellem ukoll dwar pjan tal-Gvern biex jiġi massimizzat l-użu tal-ispazji fil-port il-kbir. Intażlet kumpanija internazzjonali li diġà għamlu numru ta' żjarat, fehmu l-isfidi li għandu l-port, fehmu x-xewqa tal-Gvern illi jiġi jirriġenera fost l-oħrajn pereżempju in-naħa ta' ġewwa tal-port, jiġifieri il-Marsa, u allura l-opportunitajiet b'ħassit tal-Export Station u żoni oħra tal-madwar, ovvjament issew jeħti ħalli l-esperti jagħmlu l-ewwel abbozzi tagħhom u eventwalment ikollna wkoll opportunità bħala gvern nagħtu iżjed direzzjonijiet.